333,066 persuna kellhom id-dritt tal-vot. Minnhom eliġibbli biex jivvotaw kien hemm 326,483 vot. U dawn wara li 6,523 persuna ma ġabrux id-dokument tal-vot. Minn dawn 7,424 persuna diġà vvotaw. L-akbar ammont ta' nies li vvotaw qabel għax ma jistgħux jivvotaw fid-data tal-elezzjoni huma l-assistenti kummissjonarji elettorali. Dan kollox diġà jivvotaw 4,476 votant li ħafna minnhom ivvotaw il-ġimgħa. Wara jom hemm dawk li vvotaw is-sibt li għadda minħabba li dakinhar tal-votazzjoni insertaw imsifrin. Minn dawn b'kollox kien hemm 2,228 persuna. L-akbar ammont ta' persuni li insertaw imsifrin dakinhar tal-votazzjoni ġejjin mit-12 distrett, total ta' 1% minn dawk eliġibbli biex jivvotaw. Għall-ewwel darba fl-istorja elettorali ta' pajjiżna, nies li kienu rikoverati fl-isptar sa nhar it-tlieta li għadda ivvotaw il-ġimgħa wkoll. 720 pazjent ivvotaw qabel.